Sal-aħħar ta' din il-ġimgħa se toħroġ is-sejħa l-espressjoni ta' interess għas-servizz ta' trasport pubbliku. Għal dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi f'kollegament l-4 filgħodu fuq One Radio. U għasosna li qabel toħroġ is-sejħa l-espressjoni ta' interess bejn l-4 u l-ħamis fuq is-sit ta' Trasport Malta u tal-Ministeru ta' Trasport u l-Infrastruttura se jkunu qed jiġu pubblikati rotot ġodda s-servizz ta' trasport pubbliku. Ir-rotot se jinkludu fihom żieda ta' madwar 3 miljun kilometru meta kkomparat ma' dak li kien hemm qabel Marzu 2013. Għal-kritika li għamel il-Partit Nazzjonalista meta qal il-Ministru kellu x'jaħbi, il-Ministru poġġa rapport dettaljat dwar dan fuq il-mejda tal-Kamra. Minn dan ir-rapport joħroġ ċar li aħna dejjem konna onesti u għedna l-verità. It-tieni ħaġa joħroġ ċar illi fis-sitwazzjoni imwera li sibna ruħna fiha aħna nexxinna noħorġu fl-aħjar pakkett li stanna nagħmlu għal pajjiżna. Il-Ministru Mizzi qal li fid-dokument li poġġa fuq il-mejda tal-Kamra joħroġ b'mod mill-iktar ċar li minkejja miljuni ta' euro f'sussidji l-arriva kienet għaddejja minn telf finanzjarju kbir u ridet tillikwida. Nista' ngħid huwa fl-2012 tarifa teġkollu indikaw li dawn mhux se jkomplu. Żied jgħid li rotot il-ġodda saru wara konsultazzjoni mal-pubbliku li ntlaqat ħażin bis-servizz. Dan bilan li s-servizz ta' trasport pubbliku ġdid jirrifletti l-bżonnijiet tal-persuni li fl-aħħar mill-aħħar jagħmlu użu minnu. Il-Ministru sostna li diġà hemm interess minn kumpaniji barranin biex joffru dan is-servizz. U jistenna li s-servizz għandu jkun effiċjenti u bi prezz raġonevoli għal kulħadd.